Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said ma jaħsibx li l-politiku għandu jerfa' responsabilità politika fil-każ tal-konkrit inferjuri li ntuża fl-Isptar Mater Dei. Chris Said iddikjara dan għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar is-suġġett. Jien ma naħsibx illi jekk intuża konkos ħażin u jiġi determinat li intuża konkos ħażin kien responsabbli l-politiku. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista ngħaqad ma' numru ta' esponenti nazzjonalisti oħra li tkellmu dwar responsabilità kummerċjali u teknika iżda mhux politika. Għalkemm is-Sibt Clyde Puli qal iktar minn hekk. Metlix minn ħerfa responsabilità politika. Naħseb ir-responsabilità politika llum qiegħda propri fuq il-Gvern Laburista li għal l-affarijiet musa. Li għall-Gvern Laburista huwa konvenjenti li kollox iwaħħal fuq il-Gvern ta' ma għadux fl-oppożizzjoni. Illum huwa Gvern Laburista u għandu jġorri responsabilità tiegħu. Fil-waqt li prova jitfa' dubji dwar it-testijiet li saru u li jurew kif il-livelli ta' konkrit huma inferjuri, Clyde Puli żied hekk. Jekk xi darba kien hemm xi żball, tajjeb, wieħed ħallas għalih, ma ġara xejn.